Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat inawgura uffiċjalment l-OB Unit 4K ġdid tal-istazzjonijiet 1 waqt Open Day fl-istazzjon li qed tiġi organizzata biex tfakkar il-25 sena tal-istazzjon. L-OB Unit li inawgura l-Prim Ministru huwa l-aħħar investiment li għamlet it-tmexxija tal-istazzjon bil-għan li wan dejjem iwassal l-aħjar prodott lis-segwaċi. F'diskors għall-okkażjoni, il-Prim Ministru Muscat qal li kull ħaddiem ta' dawn l-istazzjonijiet jaħdem hawnhekk għaliex ġenwinament iħobb dan is-settur. Iċ-Chairman ta' Wan, Jason Mikallef, ippreżenta set bolol lill-Prim Ministru bħala tifkira. F'dan is-set tidher fost oħrajn l-ewwel Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan, il-Prim Ministru kien parti minnha. F'kummenti ma' One News Mikallef qal li l-investiment kien wieħed kruċjali biex l-istazzjon jibqa' jħares il-quddiem. Dan huwa l-ewwel OB Unit tax-xorta tiegħu f'Malta, OB Unit 4K, li se jkun qed jiggarantixxi xandir ferm aqwa fost l-aqwa fil-pajjiż jekk mhux l-aqwa għal 5 snin l-10 snin li ġejjin. U allura aħna nemmnu ħafna li r-responsabilità ewlenija tagħna huwa mhux biss li nfakru, mhux biex li nsostnu, imma li nassiguraw futur aqwa lil One Television. Fid-dawl li l-Open Day saret ftit ġimgħat biss qabel ma l-istazzjonijiet One jibdew vjaġġ bieżel għall-elezzjonijiet f'Mejju li ġej, is-Sur Mikallef qal li One jinsab ippreparat għal dan l-appuntament tant importanti tal-Partit Laburista. Ippreparat ukoll bil-kbir għall-elezzjoni ġenerali li ġejjin minn hawn 3 snin u nofs oħra. Ma mbagħad f'da kollu, fl-ambitu ta' da kollu, l-istazzjon One jibqa' joħlom li jkollu fost l-aqwa skedi importanti mit-2 sal-ħadd minn filgħodu sa filgħaxija għall-familji Malti u Mawċin kollha. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista qal li s-segwaċi ta' One dejjem baqgħu jappoġġjaw l-istazzjon b'mod sħiħ u rew il-lejaltà dejjem. Fl-istess ħin l-OB Unit li kien inawgurat waqt dan il-jum u li se jixxandar id-diskors tal-Prim Ministru waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista huwa investiment ieħor biex waqt l-elezzjonijiet ta' Mejju illi ġej l-istazzjon ixxandar il-messaġġ tal-Partit Laburista bl-aħjar mod. Mal-11 ta' filgħodu il-bibien tal-kumpless One infetħu għall-pubbliku biex kulħadd jingħaqad mal-istazzjon u jsegwi jum tipiku ta' ħidma. Huma kellhom iċ-ċans ukoll li jakkwistaw kopja ta' dokumentarju dwar il-25 sena ta' One. Kellu jkun jum mimli nostalġija u persuni jiltaqgħu ma' dawk li normalment iżommulhom kumpanija minn djarhom permezz tat-televiżjoni jew tar-radju. Tkellimna ma' xi wħud dwar xi jfisser għalihom illi kellhom iċ-ċans iqattaw jum mal-familja ta' One. Irrid noħroġ biex ma nafx. Għalfejn ħass Dejjem smajtu. Dak li nara fuq television, issa naraħ fl-studios kif isiru behind the scenes. Allura ovvjament tara aktar reali anke titkellem ma' nies li jaħdmu għaw, daw ikunu wara l-kameras, askun taf fil-verament tal-sens tal-kelma kemm fih xogħol il-programm. Għax qedlu ejja morru naraw daw il-postijiet, naraw naqra kif huma u nitkellmu naqra man-nies ukoll. Għalfejn ħassejtu li kellkom tiġu għall-Open Day? Il-qalb iġudna. Niġu u nejnu u naraw ix-xogħol isir, kollox organizzat. Inta fuq tajjeb. Naħseb id-Dipartiment ta' Newsroom speċjalment ġifri fejn kienu tisiru r-riċerki u x-xogħol li jsir news kien pjuttost wieħed interessanti għax minn hemmhekk ovvjament qed nieħdu l-informazzjoni li aħna qed jasal lilna anke mhux fuq television biss imma anke fuq il-mobile. Sabiħ kull imkien ġobna ħafna rajt l-studios, rajt Kollu sabiħ. Waqt l-Open Day fil-kumpless One kienet inawgurata wkoll biċċa arti li tfakkar il-25 sena ta' xandir tal-istazzjon magħmula mill-artist George Muscat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.